Ġimagħtejn wara l-inċident ta' Paqpaqli għall-Istrina hemm 7 persuni rikoverati Mater Dei, wieħed minnhom fit-taqsima tal-kura intensiva. Tarif li kiseb One News mill-awtoritajiet ta' Mater Dei jikkonferma li dawn il-persuni li kienu fost is-26 li weġġaw meta attività tal-karità nbidlet fi traċedja qed jirċievu trattamenti diversi. Il-maġġoranza ta' dawk li hemm l-isptar għadhom qed jirkupraw minn operazzjonijiet li sarulhom. Fosthom hemm dawk li bħalissa jinsabu rikoverati fis-swali tal-ortopedija. F'Mater Dei għad hemm ukoll tifla li kienet fost il-vittmi. Fost dawk li ħarġu mill-isptar fl-aħħar jiem kien hemm ix-xufier tal-Porsche involut fl-aċċident li wara li xehed fl-inkjesta maġisterjali ingħata permess li jmur lura pajjiżu bil-kundizzjoni li jiġi lejn pajjiżna b'mod immedjat kemm il-darba jerġa' jissejjaħ. Dan anke għaliex nifhmu li l-Pulizija qed tistenna li tintemm l-inkjesta maġisterjali li se tistabbilixxi min huma l-persuni li għandhom iwieġbu fil-qorti dwar dak li ġara. Skont il-liġi ta' pajjiżna, jekk il-Pulizija tressaq lil xi ħadd inkonnessjoni ma' każ li jkun għadu taħt inkjesta maġisterjali, allura l-inkjesta maġisterjali ikollha tintemm ħesrem. L-inċident ħasat lil bosta mhux l-inqas lil dawk illi jaħdmu qatih bilan li l-Malta Community Chest Fund ikollha biżżejjed fondi biex tgħin lil dawk fil-bżonn. Tant li dwar dan il-mument diffiċli tkellmet il-President tar-Repubblika meta fl-aħħar jiem kienet qed tniedi numru ta' attivitajiet li raw it-triq lejn l-Istrina tis-Sokta. Fosthom tnediet il-kampanja tal-Piggy Bank u kampanja ta' solidarjetà miż-żgħażagħ. Bil-messaġġ fiż-żewġ okkażjonijiet ikun li l-ħidma tkompli għax hemm eluf ta' familji li jserħu fuq l-għajnuna ta' dan il-fond.